Ir-residenti naxxarin jistgħu jgawdu mill-ġdid il-mitna tal-Aqba wara li ġiet irrestawrata l-istat oriġinali tagħha hekk kif inbniet aktar minn 300 sena ilu. Ix-xogħol fuq din il-mitna sewa madwar €1.5 bejn fondi tal-Awtorità tal-Ippjanar, skemi għall-Kunsilli Lokali u fondi Ewropej. Il-mitna hija mibnija b'ġebla tal-Franga mill-Fondazzjoni tal-Gran Mastru Perellos fl-1710 u hija mifruxa fuq żewġ solari. Il-proġett iħares ukoll l-aspett kulturali fejn parti mill-binja se sservi wkoll ta' ċentru kulturali fil-komunità u attrazzjoni turistika. L-inawgurazzjoni saret mill-Kunsill Lokali tan-Naxxar u għalija kien hemm preżenti l-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzoppardi u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Is-Sindku tan-Naxxar Enmeri Muscat Fenek Adami qalet li permezz ta' dan il-proġett il-mitna reġgħet ġiet irrestawrata l-istat oriġinali tagħha. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzoppardi spjega li l-Awtorità tal-Ippjanar iffinanzjat il-fuq minn €400,000 mill-Fond għall-Ippjanar tal-Iżvilupp sabiex sar restawr sħiħ tal-makkinarju tal-mitna u rikostruzzjoni u l-installazzjoni ta' irdieden ġodda. Il-Ministru żied jgħid li qed iħares il-qudiem għal proġetti simili biex ikompli jiġi mġeddet l-impenn ta' dan il-Gvern favur il-preservazzjoni tal-wirt kulturali u ambjentali. Investiment ta' €400,000 flimkien ma' investimenti ta' fondi oħrajn li permezzew din il-mitħna issa reġgħet ingħatat il-ħajja mill-ġdid. Dan huwa mod kif ninvestu fondi li tiġbor l-Awtorità tal-Ippjanar mill-proċessi ta' pjanar biex inseffu l-lokalitajiet u fuq kollox nagħtu ħarsien lill-wirt storiku ta' pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet saħaq li parti minn dan il-proġett sar b'investiment ta' €678,000 mill-Fond Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali. U għażiet jgħid li b'dan il-proġett il-lokalità tan-Naxxar irnexxielha tirrestawra din il-mitna li sa reġgħet ġiet fil-glorja tagħha u ser isservi ta' attrazzjoni kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti hekk kif huwa stmat li se jkun hawn ma' 3,900 viżitatur fis-sena li jżur il-mitna.